L-integrità u s-saħħa tal-ġurisdizzjoni Maltija fis-settur tal-gaming huma ta' priorità għall-Gvern Malti. Dan kien il-messaġġ li għadda pajjiżna waqt il-laqgħat bilaterali li kellu il-Prim Ministru Robert Abela mal-Kanċillier Awstrijak Karl Nehammer fi Vienna nhar it-tnejn li għadda. Brabta ma' dan, One News kellem mal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri li kien fost dawk li akkumpanjaw lill-Prim Ministru u kellu laqgħat ma' ministri fl-Awstrija u fil-Ġermanja rispettivament. Dawn kienu taħdidiet fejn aħna tkellimna wkoll fuq il-pożizzjoni tagħna, il-pożizzjoni li rridu nkomplu nipproteġu is-settur tal-gaming li huwa importanti ħafna għal pajjiżna. Dan huwa settur li fl-aħħar xhur kien hemm kwistjonijiet mod partikolari mal-Awstrija fejn hemmhekk aħna konna waqafna leġiżlazzjoni li tipproteġi dan is-settur ġewwa pajjiżna. Il-Ministru Xkembri għalli saret spjegazzjoni fid-dettall għalfejn pajjiżna għamel din il-leġiżlazzjoni u anke kien bejl bejn iż-żewġ pajjiżi kif nistgħu immorru għal fażi li jmiss biex inkomplu insaħħu ir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Awstrija bil-priorità tkun li nipproteġu lil din l-industrija. Staqsejna wkoll dwar il-laqgħa bilaterali li kien hemm bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kanċillier Ġermaniż Olaf Scholz f'Berlin. Hawnhekk il-Ministru Xkembri tenna li Malta u l-Ġermanja ittrattaw is-sitwazzjoni ġeopolitiċi li qed joqtu lill-kontinent Ewropew. Però tkellimna wkoll fuq l-importanza ta' setturi għal pajjiżna, mod partikolari fejn tidħol il-kreazzjoni ta' enerġija alternattiva ġewwa pajjiżna u hemmhekk hemm industrija u opportunitajiet barra biex iż-żewġ pajjiżi jikkoperaw iktar flimkien u wkoll kif il-Ġermanja tista' tassisti fis-settur tal-farmaceutika u l-produzzjoni wkoll ta' mediċini għal ġewwa pajjiżna.